Il-ġurnal L-Orizzont żvela li l-aħħar żieda fil-prezz tal-petrol kellha tkun ta' 3 ċenteżmi tal-euro fuq kull litru u mhux ta' 6 ċenteżmi. L-Orizzont qal li dan huwa riżultat ta' kalkoli preċiżi li ħareġ bihom l-eks kontrollur finanzjarju tal-Ena Malta Tarċisio Mifsud. Mifsud li kuljum isegwi l-andament tal-prezz internazzjonali taż-żejt qal li l-medja tal-prezz taż-żejt mhux maħdum kien ta' 6 euro kull barmil u dan kellu jħalli impatt ta' madwar 40 euro kull tunellata ta' petrol. Dan suppost wassal għal żieda ta' 3 ċenteżmi tal-euro u mhux 6 ċenteżmi tal-euro. Fil-Breakfast News fuq One Mifsud qal li l-opinjoni tiegħu hija li dan sar biex il-gvern ikun jista' jagħmel tajjeb għal flus li talli l Malta minħabba djun kbar illi għandha. Allura jiena qed ngħid isma' probabbilment mela sab l-okkażjoni żejt għal naqra mhux ħażin, u ħajdaħħal naqra oħra biex kun jista' jħallas jirċevihom u mbagħad itihom il-Ena Malta bħala state aid. Dik hija l-opinjoni tiegħi. Huwa fakkar li din il-korporazzjoni hija dominata minn nuqqas ta' trasparenza u għalhekk dan kollu tqajjem aktar mistoqsijiet. Mifsud stqar li f'pajjiżi oħra barranin li pajjiżna jaspira lihom dan il-qasam huwa regolat bi trasparenza stretta. Jena nuqqas kbir ta' trasparenza, jena nħoss. X'tixtieq inti f'dal pajjiż? U meta jolew daw il-prezzijiet għoljin, wieħed irid ikun veru trasparenti ju. U rrid isma' jiena il-prezz kien hekk. Pajjiżi oħra x'jiġri inti li segwi ħafna dan il-kamp, dan il-qasam nistgħu nsejħulek bħala espert. Pereżempju tara Ċipru għandhom trasparenza enormi. Huwa fakkar li bla dubju aktar ma jkun għoli l-prezz tal-fuel, aktar il-gvern ser idaħħal f'taxxa tal-VAT u għalhekk minn nhar it-tnejn stess beda jdaħħal aktar fuq il-prezz rivedut tal-fuel. Dak li qal Tarċisio Mifsud jikkonferma l-pożizzjoni tal-General Workers Union illi minn dawn iż-żidiet ser imur tajjeb biss il-gvern.